Il-Partit Nazzjonalista sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet urġenti biex skont is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Pawlu Porċu issir reazzjoni għal dak li deskriva bħala frame-up tal-Partit Laburista kontra Richard Kakia Caruana. Mitlub jikkonferma l-akkużi ta' frame-up li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi għamel fil-konfront ta' Jeffrey Policin Orlando, Pawlu Porċu der skomdu u wieġeb hekk. Jeffrey Policin Orlando ħa l-azzjonijiet tiegħu. Mistoqsim il-ġurnalisti dwar il-fatt li l-vot fl-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista ma ttieħidx b'mod sigrit, Pawlu Porċu qal li da ma influenza lill-ebda persuna fl-eżekuttiv. Ma naqbilx miegħek illi dan jista' b'xi mod jinfluwenza lill-ebda persuna li hemm fl-eżekuttiv. Fi kliemu, il-proċess kien wieħed miftuħ u mill-aktar demokratiku. Issa li l-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista ħad deċiżjoni dwar Richard Kakia Caruana, il-każ skont Pawlu Porċu huwa magħluq. Il-każ dwar dak li tressa issa huwa magħluq irridu nħarsu l-quddiem. B'reazzjoni għall-akkużi ta' Pawlu Porċu il-Partit Laburista qal li huwa interessanti kif Gonzi PN qed jipprova jagħti tort lill Partit Laburista l-problemi interni fih danu. Dan kollu jgħid il-Partit Laburista jikkonferma kemm Lorenz Gonzi huwa maqtuħ mir-realtà u arroganti. Il-Partit Laburista qal li fl-istess ħin li Gonzi PN kien qed jiġġieled internament waqt il-laqgħat tal-Eżekuttiv, Joseph Muscat kien qed jiddiskuti l-proposti tal-Partit Laburista favur il-persuni b'diżabilità u jiddialoga mal-membri tal-Kamra tal-Kummerċ u l-Intrapriżi.